Fid-dinja kummerċjali l-kompetizzjoni hija mifruxa fuq suq internazzjonali li jista' joffri kemm teddida kif ukoll opportunità l kumpaniji lokali. Kien għalhekk li tnejn filgħodu tnieda il-Malta Business Book, direttorju online li se jservi ta' pjattaforma l kumpaniji u negozji lokali li jridu jespandu l-operat tagħhom fis-swieq ġodda. Is-sit elettroniku operat bl-appoġġ tal-Ministeru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar u l-Malta Enterprise jelenka mijiet ta' kumpaniji li kollettivament joffru eluf ta' prodotti u servizzi. Spjega dan id-direttur tal-kumpanija Robert Grech. L-idea waraja hija li nippromovu kif edna l-business lokali kemm ma' kumpaniji barranin fis-sens ta' exports. Kif ukoll nippromotjaw il-businesses kollha lokali ma' kumpaniji barranin li kienu ġejjin jinvestu f'Malta. Fil-fatt, il-Malta Business Book joffri opportunità lill intrapriżi ta' kull daqs biex joħolqu profil b'tarif diġitali dwar ix-xogħol tagħhom, tarif li se jkun indirizzat lil miljuni ta' konsumaturi madwar id-dinja. Dan anke bl-użu ta' teknoloġija magħrufa bħala Search Engine Optimization li permezz tagħha is-sit ikun minn tal-ewwel li jitla' meta konsumaturi prospettivi jfittxu prodotti u servizzi fuq siti bħal Google u Bing. Waqt li nieda l-Malta Business Book, il-Ministru Chris Cardona faħħar il-mod intelligenti li bih Web Matters Limited ġabret mijiet ta' kumpaniji flimkien biex twassal il-messaġġ tagħhom fis-swieq internazzjonali. Huwa deskriva dan il-proġett bħala sforz kollettiv li se jpoġġi lil Malta fuq il-mappa globali filwaqt li jikkonsolida r-reputazzjoni tajba li pajjiżna għandu bħala stat stabbli b'ekonomija b'saħħitha.